Cutaway, con lo seo ande piacere. Con lo seo, Mark. Auguri, mil alp. Ne sto un po' giù, for 5 minutes. Ah, yeah, ok, ne sto... Metta nel momento, eh? Ma è importante. Tosti inquieta, tosti inquieta, fatta a net. Negozjati, movimenti, bdejna naraw l-elezzjonijiet li qed jittieħdu bħalissa tal-Viċi Presidenti, min seta' jastjeni, min le, jekk il-kandidati kollha kienu ser jibqgħu fil-istat tal-vot jew kienu ser jirtiraw. Ġur ma kienx ċara, irċevejt ħjiel xi ftit minuti qabel. Alla volja ma stajċ nifem jekk kontx għamiltix fl-ewwel round, jew kellix nagħmlu tieni round u kont ġejt viċin. Ma stajċ nifhem eżattament x'kienet ir-realtà. Isni għadni ma għadni ma minix qed nemmina. Qed nimxi minn appuntament għall-ieħor, niltaqa' ma l-kollegi. Eh, x'int tkun waħdek b'in appuntament ieħor, x'int qed taħseb f'qalbek waħdek? Issa qas għandi ħin naħseb, jiġifieri qed imexxuni tgħidu disma' ti tiltaqa' ma' din, ti tiltaqa' ma' dak, ti tirrispondi din mistoqsija, ti tiftaħ il-voti l-plenarja, ti tagħmel din press conference, hemm da kollu. Imma naħseb illejla f'xi ħin naħseb irrid nibda naqra l-messaġġi kollha u nixtieq minn hawn nirringrazzja lil-mijiet u mijiet ta' messaġġi li rċevejt minn Malta u minn Għawdex. Li rrid nirrispondihom, irrid insib il-ħin. Illejla taf jekk hux se tistrih ftit jew hekk. Ara, nixtieq li forsi nara l-mamma u l-papa għax qegħdin Strasbourg. Għalhekk ma rajthom xejn. Għadni ma rajthom xejn. Aħna rajnihom qablek iffilmi għajnihom x'hab x'mhux ħint lajt iva. Għalli għalli naħseb. Xi nħareġ hija x'hab xbed ħafna bil-qalb. Imma li le, nixtieq li forsi nkun nista' narhom, ħan naqgħu ftit għax qabel jerġgħu jiżlu lejn Malta u jien għandi ftit qalbqali ftit jum jiem naħdem fi Brussell, allura nixtieq verament niltaqa' magħhom, forsi hemmhekk nibda. Il-raġuni tal-ġaketta bajda għax kien hemm minn kitieb li qalu maħabba fiha xi simbolu xi messaġġ. Din hija naħseb bħala deċiżjoni li jiena ħadd li għandu jkun xi ħaġa li nilbes jiena bħala fatt li jiena kandidata mara u kien ilu 20 sena ma jkollna President Mara fil-fatt il-kandidati l-oħra kien hemm minnhom ukoll libsu l-abjad imma li lil minn hekk din hija ġaketta li xtra li raġel għal miliet sibta u poġġetu fil-bagalja u għad issa dik nilbes. L-ħar tliet mistoqsijiet jekk nista'. M'għandix ċans ta' taqqas ħa tliet mistoqsijiet, qatli ħallih. Qatli ħallih. L-President qalet ħallih ħallini. Ok. Fil-speech għamil dal-argument illi tittekilja l-immigrazzjoni, però hemm din il-problema li l-Maltin iħossu illi meta jibdew ġejjin id-dgħajjes, kulħadd jibda jaqla l-portijiet, hemm allegazzjonijiet l-anka Malta tagħlaqhom ma nafux hekk hux vera, u jsu kulħadd jibda jaħseb għar-rasu. X'se tagħmel b'mod realistiku ma b'mod prattiku biex ma tiġrix din il-ħaġa biex issolvija. Naħseb il-fatt li jiena minn Malta u ħadimt kemm fil-kumitati imma kif ukoll ma' ħafna kollegi minn pajjiżi ġirien tagħna fuq dan is-suġġett nemmen li nistgħu nagħmlu xi ħaġa iżjed, jiġifieri li nistgħu insibu l-maġġoranzi li għandna bżonn hawn ġew biex neqilbu r-regola ta' solidarjetà li ngħidu li mhux jekk inti pajjiż fruntiera għandek ir-responsabilità kollha, għandna r-realtajiet ġodda, jiġifieri li għandek dak li tiġi fuq il-fruntiera bejn il-Belarus u l-Polonja u l-Litwanja u l-Latvja u allura dak il-pajjiżi tħossuhom li għandhom bżonn għajnuna wkoll, jiġifieri fuq din id-diskussjoni ta' l-immigrazzjoni vera li l-argumenti li jsiru qed dejjem ikunu l-istess u bir-raġun għaliex pajjiżi bħal tagħna jħossu lill-sfida jiġorru
huwa weħedhom, imma fl-istess ħin qisu hemm dan it-tip ta' moviment. Li xi ħaġa rridu nagħmlu, irid ikun hemm f'tejjin, ma jistax nitkellmu fuq is-solidarjetà f'kollox barra meta nitkellmu dwar il-persuni umani li aħna nħarsu jkollna l-imwiet fl-ibħra tagħna u aħna nħarsu in-naħa l-oħra. Ġifieri hemm dan is-sentiment f'dan il-Parlament, tkellimta ma' ħafna Prim Ministri wkoll, ser inkun qed nitkellmu ma' ħafna Prim Ministri. Min jista' jkun li jkun sforzati li pereżempju u sforzati, ċaj kulħadd ikollu l-obbligu li jieħu l-immigranti jew mhux hekk tka taħdem. Din hija dawn huma liġijiet li bħalissa jiġu negozjati. Hemm liġijiet li qed hija naqsmu r-responsabilità bejn il-pajjiżi kollha. Hemm min jgħid all right, forsi minn flok naqsam il-pajjiż, naqsam il-persuni nejn biex nirritorna dawk li mhumiex eliġibbli. Hemm min jgħid li ħanej b'mod ieħor. X'soluzzjoni rridu nsibu Mark? Għadna ma sibniex jekk ma nsibux aħna rridu nirrispondu għaliha fis-sena 2024 sentejn u nofs oħra meta jkollna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-aħħar tnejn, qed nisma' l-midja, qed nisma' l-midja barranija. Tgħidlek WW anti-abortionist. Kif tħares lejha din? Kif tħossha inti anti-abortion? Din għalija jiena spjegajta mod li żjed ċar il-pożizzjoni li aħna għandna bħala deputati Maltin aħna marbutin bil-protokoll li huwa annes mat-trattat li aħna negozjajna meta dħalna fl-Unjoni Ewropea li qajt li xejn mill-Unjoni Ewropea m'għandu iwassal biex jidħol l-abort f'Malta u jiena spjegajtu irrid inkompli nispjegah min jgħidlek jiena ma nifhmux. Ma jifhmuhiex hu n-nisa b'mod speċjali. Imma jiena wkoll nistaqsi li l-ebda President qabli qatt ma ġim istoqsi din mistoqsija alla volja kienu kellhom l-istess pożizzjoni bħaltana, imma fl-istess ħin jiena kont ċara ċarissima meta għadt li issa jiena bħala President eletta ta' dan il-Parlament, il-pożizzjoni ta' dan il-Parlament hija l-pożizzjoni tiegħi u dik hija dak huwa l-obbligu u anke r-responsabilità tiegħi. L-aħħar mistoqsija hi issa li sirt President, ifisser li mhux m'hemmx ċans li tikkontesta l-kariga ta' kap tal-PN. Jina għandi responsabilità, jina għadni membru tal-Parlament Ewropew elett fisem il-Partit Nazjonalista, issa għandi dawn is-sentejn u nofs u d-dim jien li dik il-responsabilità natatmi l-kollegi tiegħi u ser naqdija bl-ikbar responsabilità u koll imħabba l-pajjiżi. Grazzi ħafna, auguri u happy birthday. Grazzi, insejt il-birthday.